Mela jiena kont student il-ICU. Wew kien student il-seminarju, l-istess sena konna. U kanna teacher komuni tal-Latin, Father Leach kien jismu, Alla jaħfirlu. Kien jallim lilu u lilu wkoll. U semma fil-klassi qal, there is a very good student, qed jgħid għal Don Mikel Attart, li kien bravo ħafna. Allura dukun ors mort l-ewwel darba bih. Imbagħad bqajna mixin il-qudiem u ġejna biex nibdew il-kors għas-saċerdozju 7 snin, kors ta' 7 snin. U ntqajna flimkien naturalment imbagħad is-seminarju, jiena dħalt intern, u kien intern ngħidulhom u bdejna l-mixjin flimkien. Dawn is-7 snin sirt nafu sew, konna ħbieb sew. U kien popolari ħafna fil-kamerata ngħidula ġifieri għax konna nistudjaw flimkien intern, borders, konna borders is-seminarju. Kulħadd kellu l-kamra tiegħu, ma konna nkollu ħafna ħajn flimkien. U insomma kien jidher li huwa mhux student ordinarju, mhux biss bħala intelligenza, imma anke bħala pjetà, bħala dusija, bħala spiritwalità, kien qisu l-mexxej tagħna. U għamil żmien ukoll kien jgħallim is-seminarju waqt li kien għadu student, jistudja s-saċerdozju kien jgħallim xi ftit katekiżmu xi klass 1 jew klass 2 tas-seminarju. U bqajna mixin flimkien, sa dakinhar li fit-12 ta' April kien is-Sibt, konna ngħidulu Sabbato Sizzjentes, 1959 ġejna ordnati saċerdoti konna 7 illi ġejna ordnati flimkien fis-sena 1959 fit-12 ta' April. Dakinhar kienna nagħmlu ġimgħa qabel l-ordinazzjoni u minn Manresa fejn konna nagħmlu l-irtejr. Nibqgħu telgħin dritt il-katedral għall-ordinazzjoni. L-quddisa kienet fis-7 ta' filgħodu, kienet immexxija mill-Isquf Giuseppe Paċ, kien Isquf Tawdix dakinhar, u tlajna l-katedral u telgħu il-konunċi għax kienet ħaġa tinvolvi l-kapitlu wkoll u l-katedral mimli bin-nies l-ewlet ir-relativs tagħna. Kulħadd kien ikollu l-familja kollha hemmhekk. Iva. U imbagħad bdiet il-funzjoni f'xi 7 ta' filgħodu, l-Isquf Paċ immexxi miċ-ċeremonir tiegħu kien Dun Francesc Burċlejter kien Monsinjur ukoll u l-assistenti miegħu l-Isqof insomma sullallità kbira. U għandna aħna ferħanejn, naturalment ferħanejn, kulħadd liebis l-alba l-aktar sabiħa tal-bitzilla u bil-pjanita fedejna priġna fuq il-Presbiterju u mbagħad imtaddejna wiċċna fl-ort u l-Isqof talab fuqna bil-veli kreat u Rejja Spiritu Santu. Imbagħad konna mmorru wieħed wara l-ieħor konna 7. Minn dawn is-7 ħabib tiegħi minn dawn is-7 baqa' biss 2 ħajjejn. Monsignor Lawrenz Xerri mill-Qala, il-5 l-oħra kollha mietu msiekin, kollha mietu. Iva, biex inkun eżatt aktar, wieħed minna jaħasra ma komplix fis-saċerdozju, dak għadu ħaj. Jgħix fi-stat lajk, iż-żewġ ġib id-dispensa ta' qiegħed naru. Iva, baqdu l-Lawrenz u jien. U dak il-jum ma nibqgħu niftakruh dejjem anke għandna xi ftit ritratti dakinhar ma kienx hemm video hekk, sempliċement ritratti. U jum ma tinseħ dak, ma tinseħ. U kull sena nfakru jiena u Lawrenz nfakruh l-anniversarju tal-ordinazzjoni tagħna, 12 ta' April 1959. U naturalment jiena nifraħ il-bambintuni dan grazzja qatt bl-għajnuna tiegħu sissa ma ħares lura, sissa, u nittama li jibqa' jżomm idej fuq li ma nagħmilx xi waħda fl-aħħar. Dis-sena kombinazzjoni għalaqna Dun Mikel Attart mill-ġenna u Dun Lawrenz jien l-oħrajn għalaqna 60 sena saċerdoti. 12 ta' April 1959 għalaqna 60 sena. U qatt kif qal Ġesu qatt ma ħaresna lura, wew qatt ma ħares lura aktar minni sakemm dam ħaj isilu xi kemm ilu mejjed miet fil-2004 jew xi ħaġa hekk. Jiġifieri qatt ma ħares lura la jew laqas jien. U ferħan kienna ferħanejn jew kien ferħan aktar minni żgur għax kien spiritwali ħafna Dun Mikel kien bliedem Talla. Dejjem maqgħod malli tkellmu biss tħoss li jew hekk spiritwali maqgħod malla. Għamel ħafna ġejt Dun Mikel bħala saċerdot, ħafna ġejt. Siefer kemm il-darba fuq trip spiritwali, missjonarji,
u kien direttur spirituali s-seminarju, naturalment dak għat dijefa kulħadd, u kien popolari ħafna li jgħidulu ħafna biex jutu rtiri u hekk. Ħadem ħafna ma' saċerdoti, niftakar ara. Kemm di Miss of Tavish Kawki, kull l-ewwel 15 xahar kienna ninġabru fil-kappella tas-seminarju, is-saċerdoti. U kien immexxin lew si adorazzjoni dummi kien. U kien jgħalifna ħafna. U kien bniedem sinċir, ġifieri li kien jgħid. Kien konvint minnu, u kien lest li jbati għaleh. Niftakar darba kien għadna seminaristi. U kienna fil-kamerata flimkien is-seminarju fuq. U kien jgħidilna affarijiet sbeħ ta' prinċipju. Kien tħoss li dak li qed jgħid huwa konvint minnu u jgħix u lest li jgħix u jbati għaleh anki jekk jiswiru ta' tbatija, imma kienu veru u kienu ta' ġejt kien lest biex jagħmlu. F'kull bżonn kien nduru leh, kien qisu missierna. Jiena kien għax duri kien il-prima massa kienna nagħmluha. Nistiednu ma kienx jikkonċelebraw is-saċerdoti dak iż-żmien, ma kienx hemm konċelebrazzjoni. Allura kien ikellu 200 saċerdot li jqaddis il-prima messa. Jiena kont wieħed mit-tnejn li kellu għax konna ħbieb jiena u. Konna ħbieb ħafna, kien qisu d-direttur spirituali tiegħi jiena. Kien ruħ li iġali ktar saqlejn Alla, il-kuntatt miegħu kien iwasslu biex aktar kalli kuntatt lejn Alla. Kien bniedem maġġornat. Ħafna. U li ikollok fiduċja fih. Kien jaqra ħafna. U anke f'dik li huwa ħajja ordinarja, ħajja komuni, tħuli ħafna. Ma kienx qisek issib diffikultà ta' bordjah, kont faċli tmur, kien jiġbdik ħafna. Wara kamel ħafna ġejt lis-saċerdoti. Imbagħad, u din ma rridux ninsewha, anki l-artikli li kien jiktib artikli anki f'gazzetti. Kien jiktib regoluri f'ċerti gazzetti u għallim ħafna permezz tal-ġismu, permezz tal-kidba, Imbagħad kellu żewġ gruppi. Kellu grupp jismu Madonna ta' Pinu. Kienu jintaqgħu ta' Pinu darba fix-xahar. Imbagħad anke kellu grupp ta' saċerdoti li kien barra li kien ħafna close tal-mużew. U fil-qasam tan-nadur tal-mużew kien jieħu sehem kuljum jekk ngħidu l-assenjatur tal-mużew. Kien jagħmel xi materji u kull speċjalment materji ta' spiritwalità. U kienu joħorġu gazzett rivista wkoll żgħira minn Nadur, mill-mużew tan-Nadur kien jiktib fija, kien imexxiew. Kellu ħafna barra ma bżonn ngħid li kien konfessur mill-Aqwa u direttur spiritwali mill-Aqwa u kien jilqa' n-nies id-dar tagħmel appuntament miegħu u tmur irrandu jew tkellmu id-dar. Anke meta mbagħad ma baqgħodx joħroġ kienu jmorru għandu n-nies. Kellu erja kbira, qasam kbir ta' postulat individwali mbagħad, ror id-direzzjoni spiritwali u hekk. Anke meta mara tiegħu kont immur id-dar tiegħu u kien irrandi wkoll ħafna drabi sammajt Klaus miegħu ħafna. Biss imbagħad din baqgħet qisha pjena ċkejkna f'qalbi. Meta mietu kienet funeral jiena kont imsiefer. Kont Lisieux fejn Santa Teresina tal-Bambin Ġesu. Iva, u smajna l-aħbar minn hemmhekk. Minn hemmhekk. U kienet pjena għalija li ma ħodx sem sal-aħħar fil-funeral tiegħu. Ma mżonnej li kellu funeral grandjuż kif smajna mbagħad ġejna hawn u dejn li kien biss il-bib il-kbir tal-Knisja tan-Nadur ma jiftħux għall-funerali, għall-funeral tiegħu bil-xismu tan-nies li kien hemm, bil-fulla tan-nies li kien hemm, kellim jiftħuh u fetħuh għal dik l-okkażjoni. U baqa' hekk imbagħad bqajna hekk miskin ma bqajna niftakru fih u nirrikorru lejh fit-tolb tagħna u kif taf int issa il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu mhix tal-qudiem ħafna, dalwaqt jagħlaq dak li jiġu proċess informattiv se tinġabar ix-xhiedi ġifieri dawk in-nies li kienu jafu imorru jiġdu bil-ġurament quddiem persuna magħżula apposta mill-isqof, ġifieri dak li jgħidu l-postulatur tal-kawża tiegħu. U nittamaw li bil-mut nibqa' jiena hawnhekk sakemm jagħmlu bijutu, imma l-minu kien naraħ venerabbli jkun għalija sodisfazzjon.
L-ewwel nett kien saċerdot li jadir ħafna. Il-fott li inti tkun taf li jew hekk twajjeb, hekk ħanejn, tista' tafda miegħu, tista' tintalaq f'idejh, kien qisu attraction kbira. It-tieni kien bniedem Alla, kien bniedem ma' qotma li ġifieri inti taf li meta ħataf viċinoh, ħavviċina, xi ħadd li ħajjejnik żgur, ħajmexxik il-qudiem, ħajresqek aktar lejn Alla, għax hu stess kien mudell ta' ħajja ta' intimità divina jgħidula għaqda mal-Alla. Allura kien jispira fiduċja. Kien taf li ħajjejnek, kien taf li bżomm sigriet li ħatejdlu m'għandekx dubju li ħajtraqqa xejn. Allura kellu qisu karizma jgħidula, karizma li jiġbit l-arwieħ u rassaqhom lejn Alla. Kien jispira fiduċja. U ma kienx din importanti, ma kienx jagħti każ tiegħek biss f'dik li hija ħajja spiritwali, jekk kien ikellik xi diffikultà jew bżonn ta' għajnuna, taf li ħassibu ħajjejnek, jagħmel kull sagrifiċċju biex jaqdejk u biex itik għandek bżonn. Joffri lilu nnifsu kollu kemm hu. L-ewwel nett nirringrazzjah anki tas-sagrifiċċji li kien jagħmel biex jenna, anki tas-sagrifiċċji li kien jagħmel biex jarana dejjem aħjar, kien totalment għad-dispożizzjoni tal-oħrajn. Ġifieri l-ewwel nett nirringrazzjah. It-tieni nirringrazzjah ukoll għax kien għalina ta' ispirazzjoni biex ngħixu s-saċerdozju tagħna. Ara kemm issir kritika fuqna, jikkritikawna forsi, imma nħarsu lejh u konna nkunu nafu li mixjejn fis-sod li fuq l-eżempju tiegħu sa naslu għal mħabba Alla u biex ngħixu l-vokazzjoni tagħna fil-milja tagħha li hija li nħobbu ħafna l-Alla u niddisponu rwieħna biex naqdu l-arwieħ. Dan kien il-ħajja konkreta tiegħu illi bil-fors illa għaliex kif jgħidu bl-Latin exempla traunt, verba movent. Il-kliem anqal imma exempla traunt, imma l-eżempju jkaxkar u kien ikaxkar dummek il-eżempju tiegħu. Niżek ħalla la żgur li mis-sema mhux jitlaqna mhux jinsina jiena nirrikorri lejk dejjem għax naf li għandi interċessur quddiem Alla u nittama li nkun għad nħax narawh ilma minn rejt molli għalmenu venerabbli sakemm immut jien.